Kristjan Zekic baqa' jinżamm arrestat wara li ġie mixli bil-vjolenza domestika. Ir-raġel jinsab mixli li 4 snin ilu biex jinħeba l-katavru ta' Eleanor John Walker, mara li bil-qtil tagħha hemm mixli l-eks raġel tagħha. Zekic ċaħat l-akkuża dwar il-vjolenza domestika u li beżża lil martu. Huwa ġie mixli wkoll li żamm arma tan-nar mingħajr liċenzja u kiser il-kundizzjonijiet imposti fuqu f'5 każijiet differenti. Raġel ta' 36 sena minn Bormla nżamm arrestat wara li tressa l-qorti mixli li kiser kundizzjonijiet imposti fuqu fi 3 deċiżjonijiet oħra li bihom ingħata l-ħelsien mill-arrest. Frederick Dalli kien ordnat ma jirsaqx lejn Bormla Birgu l-Isla, iżda żewġ aħwa qalu l-imputat kellu argument magħhom f'Bormla. Fil-qorti ntqal li l-akkużat naqas milli jiffirma fl-asta tal-Pulizija ta' Ħażabbar fl-aħħar jiem. L-imħallef Market Kuti ordna l-erda ta' 500 kaxxa li fihom kien hemm mal-100,000 stoċċa l-ħasil ta' snien. Dan wara li riżulta li dawn il-prodotti kienu folots. Dawn il-prodotti kienu nqabdu fil-Port Ħieles f'Settembru li għadda u kienu markati bħala ditta oħra stabbilita fis-suq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.